Waqt l-attività politika fl-Imqabba, l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Demarco rreaġixxa għall-Qasma Interna u l-kritika li saret fil-konfront tiegħu wissa li ħadd mhu ser jaqtalu qalbu. Jekk hawn xi ħadd li jaħseb u min hu li ser jista' jitfa' xi dubju fuq il-lealtà jew impenn tiegħi, ngħidlu minn hawn bl-iżjed mod ċar se jaralek. Jekk hawn xi ħadd jaħseb li ser jaqtali qalbi, ngħidlu minn hawn insija. Dan ftit jiem biss wara li kien attakkat mill-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia, tant li Demarco spiċċa jikteb spjegazzjoni fuq Facebook, attakk li ma kienx ikkundannat minn Simon Busuttil li meta mistoqsi qal li ma kellu ebda reazzjoni. U wara li għadda dan il-messaġġ Demarco għażel li jdoq l-istess diska ta' oħrajn fil-Partit Nazzjonalista biex jevita iktar attakki bħal tal-aħħar jiem. Aħna magħquda. Żied jappella lil partitarji biex jiġġieldu ħajneħħu lil Joseph Muscat. Iridu nibqgħu fokati fuq il-missjoni li nwarbu lil Muscat. Kien kostrett u kompla billi ddefenda lil sħabu Beppe Fenekadami, Tonio Fenek u Jason Azzoppardi li tlieta li huma involuti f'każi serji. Ippermetturi nuri solidarjetà mal-ħbieb u kollegi tiegħi, ma' Beppe Fenekadami, ma' Tonio Fenek, ma' Jason Azzoppardi. F'diskors li dan ftit iktar minn 20 minuta kienu notevoli it-tentattivi kontinwi ta' Demarco tant li temmi qawwi qalb lil partitari. Biex flimkien inkunu nistgħu ngħidu ir-rebħa tagħna tkun. Ir-rebħa tagħna tkun